Fil-Knisja ta' San Lawrence fil-Birgu saret quddiesa qabel id-difna tal-Gran Prior ta' Ruma tal-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan, il-Kavallier Malti Fra John Edward Chrétien. Huwa miet fl-età ta' 73 sena nhar is-Sibt 3 ta' Diċembru u tul ħajtu ta' servizz lill-Ordni ta' San Ġwan għal 45 sena. Il-funeral tiegħu sar fis-6 ta' Diċembru f'Ruma fejn fost l-oħrajn kien hemm persuni li ħadmu qribu f'Malta, fosthom il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Ordni Militari Sovrana ta' Malta, il-Markeżin Daniel De Petri Testaferrata. Is-sibt filgħodu Fra John iddaħħal il-Birgu fejn it-tebut tiegħu inġar lejn il-Knisja ta' San Lawrence bil-quddies ġiet imqazzam mill-Isqof Charles J. Scicluna. Fl-omilija tiegħu l-Arċisqof iddeskriva lil Fra John bħala bniedem inkwizittiv u b'sensittività straordinarja lejn iż-sbuħija. Qal ukoll li bil-ħidma tiegħu tul ħajtu, Fra John għallem li l-sbuħija hija triq li twassal lill-bniedem lejn Alla. L-Arċisqof Scicluna temm jgħid kif b'mod simili għal San Ġwan il-Battista, li huwa l-patrun tal-Ordni li kien jaqdi Fra John, huwa kellu kwalitajiet tajbin li kien iħaddan ukoll dan il-qaddis. Imma fil-ħarsa tajnejh kien hemm il-ħarsa tal-imħabba li waqt li hija ġentili mhijiex bela. Imma hija minsuġa mill-kelma tal-imgħallem. Li Ġwan il-Battista jammirah għaliex mhux qasba tixxejjer mar-rieħ. Mhux bniedem li jfittex il-fruqa tad-dinja. Imma ġie biex jiexed għall-verità. Ma kienx d-dawl, imma ġie jiexed għad-dawl. Wara l-quddiesa Fra John indifen fil-qabar tal-familja fiċ-ċimiterju tal-Addolorata f'Raħal Ġdid.